Il-Ministru Żvediż għall-Affarijiet Finanzjarji u l-Konsumatur Per Bolund sostna lil każ Falcon Funds li d-direttur tiegħu hemm Tonio Fenek huwa wieħed ta' tħassib u wara dan il-każ il-Gvern Żvediż għadda biex jagħmel liġijiet ġodda. Bolund għal dan mal-Malta Today meta kienet jikkummenta dwar ittra li batlu l-eks Ministru tal-Finanzi Fenek jilmenta li ta' Falcon Funds qed ikunu mitluba jħallsu malajr wisq. Ta' Falcon Funds iridu jħallsu iktar minn 240 miljun euro wara li flus ta' pensjonanti ċaqalqu minn fond għal ieħor b'mod li qed ikun allegat li jista' jkun fraudulenti. Saħansitra l-Ministru Bolund sostna li importanti li l-awtoritajiet tas-servizzi finanzjarji fih dan l-Istati membri tal-Unjoni Ewropea jimxu mar-regoli Ewropej u jagħmlu s-supervizjoni neċessarja. Dikjarazzjoni li tixhed kif l-aġir tal-fond ta' Tonio Fenek qed iżid il-pressjoni fuq pajjiżna. U għal dan fil-waqt li konferma li qed isegwi mill-qrib il-każ tal-Falcon Funds u rrimarka kif l-Aġenzija Żvediża għall-Pensjonijiet qed taħdem biex tikseb il-flus kollha minant tal-Falcon Funds li allegatament insterqu minn pensjonanti Żvediżi. Kienet il-Malta Today li rrapportat kif Tonio Fenek bat ittra lill-Ministru Bolund. Fl-ittra mibgħuta fl-14 ta' Ottubru, Tonio Fenek ilmenta li l-ħin li ngħata biex irott il-flus mhuwiex realistiku. Skontu l-limitu fil-ħin imur kontra l-interessi tal-pensjonanti infushom. Fenek insista li l-investimenti u l-flus fil-fondi li jridu jingħaddu lill-Aġenzija qegħdin ant il-Bank of Valletta, il-bank responsabbli mit-transazzjonijiet tal-flus li qed jintbagħtu ftit lill-Aġenzija Żvediża għall-Pensjonijiet. Dan fil-waqt li jakkuża lill-Aġenzija Żvediża għall-Pensjonijiet li qed tippreġudika l-pożizzjoni tal-Falcon Funds. Dan il-każ qed ikun investigat ukoll mill-Pulizija fl-Iżvezja u l-investigazzjoni infirxet għal pajjiżi oħra.